Il-wet jifforma relazzjoni b'saħħithom meta madwaru huwa kruċjali. Żgħażagħ Azzjoni Kattolika flimkien mal-Aġenzija Żgħażagħ u l-Malta Community Chest Fund jinsabu għaddejjin bi programm għal dawk li qed isibuha diffiċli joħolqu dawn ir-relazzjonijiet. Il-youth worker Roderick Borg spiega f'iktar dettall x'joffri l-programm. Nipprovdu l-ewwel net environment safe fejn iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jesprimu l-opinjonijiet tagħhom mingħajr ħadd ma jiġġudikhom. U li fl-istess ħin investu fihom numru ta' soft skills fejn dawn jistgħu jitalmu jintegraw ma' xulxinu fis-soċjetà. Għall-kors mifrux tul sena skolastika qed jattendu 70 żagħżugħ u żagħżugħa li l-età tagħhom tvarja bejn 14 u 16-il sena. Borg spjega li huwa komuni ħafna li żgħażagħ ta' din l-età jsibu sfidi fil-bini ta' relazzjonijiet. Huwa komuni ħafna l-ewwel net nibdew mill-iskola stess kemm ikun hemm każijiet ta' bullying li forsi ikunu jafu bihom jew ma jkunux jafu bihom ukoll. Ikun hemm każijiet ukoll fejn ikun hemm problemi soċjali fil-familja, allura ikunu jiġu l-iskola u jiżvugaw. Insibu ħafna aktar problemi soċjali u allura aħna nippruvaw nagħmlu l-aħjar li nistgħu biex nindirizzaw dawn il-bżonnijiet. Permezz ta' lob, workshops u anke diskussjonijiet, żgħażagħ Azzjoni Kattolika tara li f'perjodu daqstant kruċjali iż-żgħażagħ ikunu preparati għal futur. Huwa kruċjali għaliex fi żmien sekondarja bil-mod il-mod iż-żgħażagħ jibdew jippreparaw ukoll forsi biex isibu xi tip ta' xogħol jew forsi biex jaraw x'karriera jieħdu. Allora huwa importanti ħafna li jibdew forsi jinqataw bil-mod il-mod mill-ambjenz tal-familja u jibdew jinvestu naqa fir-relazzjonijiet ta' sħabhom ta' madwar. Ma sajniex ma nsaqsux minn fejn ġi l-isem. Borg spjega li fast forward juri l-ħtieġa li dawn il-ħiliet ikunu malma f'perjodu kemm xejn qasir. Lan tagħna u li dawn is-soft skills u l-għanijiet li għandna bħala tim ta' fast forward f'kemm jista' jkun qasir żmien nippruvaw nagħtu l-aħjar li nistgħu nippruvaw ninvestu fihom dawn iż-żgħażagħ biex ikunu jistgħu jintegraw flimkien u jistgħu jieħdu inizjattiva huma bil-mod il-mod biex jagħmlu differenza pożittiva f'ħajjithom.